L-ebda każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna fl-aħħar 24 siegħa filwaqt li persuna waħda fieqet biex issa l-każi attivi huma 10. Mill-informazzjoni maħruġa mill-Ministeru tas-Saħħa jirriżulta li n-numru ta' testijiet li saru kien anqas minn 800. Minn dawn l-10 persuni li bħalissa huma konfermati li għadhom infettati bil-virus, 3 jinsabu rikoverati fl-isptarijiet, 2 fl-isptar St. Thomas u 1 fl-isptar Boffa. Mhux magħruf eżatt għaliex qed titħaddem din il-prassi li xorta jintużaw sptarijiet oħra meta n-numri issa niżlu ferm u r-rata ta' trasmissjoni hi kważi insinifikanti. Il-total ta' każi li ttestjaw pożittivi sissa huma 673 b'654 persuna li fiequ u 9 fatalitajiet. Din il-ġimgħa kellna każ wieħed biss li żdied mal-pożittivi. Din 18 il-ġimgħa minn mindu faqqa l-ewwel każ f'pajjiżna għalkemm issa uffiċjalment m'għadniex f'emerġenza medika.